Nsellmilkom qegħdin hawnhekk fil-preżenza ta' Fr Hayden. Illum il-ħames minuti li ħan nużaw huwa biex nitalmu iktar u l-mistoqsija li għandi għalik illum. Lonet, nsellimlek. Nsellimlek luk u t-rispettaturi tagħna kollha. L-ewwel mistoqsija li għandi llum hija kif wieħed għandu jiddefendi l-fidi Kattolika b'mod prattiku. Mela, naħseb l-ewwel ħaġa l-iktar prattika biex niddefendu l-fidi tagħna hija li ngħixuha. Għax meta aħna qegħdin ngħixuha qegħdin nagħtu testimonjanza li isma' din tista' tgħixha, din hija worth it. Għax ħafna drabi l-kritika x'inhi llum in-nies tal-lum huma ħafna ċe jekk din tiswa. Jekk din hija valida, jekk din irnexxinha nagħmluha, mela tson bord. Jekk le, barra. Ċe jekk aħna qegħdin ngħixu, l-ikbar difisa tal-fidi hija l-ħajja tagħna stess. Ġifieri naħseb din ti tkun issa l-ħajja tagħna ma tfissirx hija fil-perfezzjoni kollha tagħna ta'. Imma dak li aħna nemmnu nagħmlu ħritna kollha l-ewwel qabel kollox li aħna ngħixuh għax bekk innistallum is-sera isma' this is worth it, this is possible, this is doable f'kelma waħda. Innistallum hekk jirraġinaw u naħseb anke mill-aspett nistallu l-Vanġel Ġesu batna biex aħna ngħixu l-kelma tagħha. It-tieni ħaġa naħseb anke meta tidħol id-difiża tal-fidi jridu nirrealizzaw li aħna iddur madwar persuna li huwa Ġesu Kristu. Jiġifieri aħna l-ewwel qabel kollox m'aħniex imsejħin bħala nsara biex niddefendu xi sistema ta' teoloġija, xi sistema ta' morali. Ċertament dik hija parti minn dak li aħna nemmnu. Però jekk nispiċċaw aħna biex niddefendu li nemmnu, niddefendu biex ngħidwek it-teoloġiji it-tajjeb u l-ħażin it-tagħlim tal-Knisja u nitilfu l-qalba li hija relazzjoni personali m'Alla. Naħseb nitilfu xi ħaġa ħafna importanti. Mela meta qed ngħidu niddefendu l-fidi, x'irridu niddefendu? Relazzjoni. Iġbir sekk qed tgħidli kif hom ħadd iddefendi l-bina f'ġufa. Xi ħadd li hija connected miegħu u hemm relazzjoni miegħu. Mela l-eżempju tal-ħajja tagħna, it-tieni ħaġa li verament nifhmu li fiċ-ċentru rridu npoġġu l-persuna ta' Ġesu. U jekk irridu niddefendu, hija niddefendu relazzjoni. U relazzjoni kif tiddefendiha? Bl-imħabba, b'impenn, commitment. Però mbagħad ċertament hemm l-aspetti dak li niġu għalija b'mod prattiku, ġifieri aħna x'nemmnu, dak li ma jaqblux magħna, kif se jrid niddefendu. Jien naħseb waħda mill-affarijiet sabiħ kif aħna nistgħu niddefendu l-fidi tagħna hija milli nibdew il-pożizzjoni ta' min ma jaqbilx magħna. U min ma jaqbilx magħna rridu nsibu li huwa nifhmuh fil-verità. Għax id-drabi jiġrilna li biex niddefendu qatt ma nifhmu l-pożizzjoni l-oħra. Għandna bżonn ħafna umiltà li l-ewwel nifhmu l-pożizzjoni tal-ieħor, irridu nifhmu x'hemm tajjeb fil-qed jgħid minn qed jikkritikana. U l-ewwel ma rridu nagħmlu mbagħad huwa li nikkonnektjaw mat-tajjeb li hemm f'min qed jikkritikana. Jekk ma nibdewx minn hemmhekk nitilqu minna nfusna, naħseb id-difiża tal-fidi Kattolika tkun żbaljata fil-metodu tagħha għaliex. Għaliex Alla iddefenda lilu nnifsu, Alla milli nnifsu vulnerabbli kif billi daħal f'komunikazzjoni magħna biex urina l-veritajiet tiegħu daħal f'relazzjoni magħna u talaq minna u mhux minnu. Dik hija l-bażi għalfejn Ġesu sar bniedem. U naħseb id-dettalji tal-fidi tagħna fejn aħna nġibux naqblux pereżempju x'għamel żbieġ, x'għamel familja, l-eżistenza tagħha fejn anfisha, ejjew nitilqu minn min jikkritikana. Ejjew insibu daqsxejn ir-raġunijiet tiegħu u ħafna drabi meta tisma' l-bniedem, anke f'dak li jattakkaw f'dak li aħna nemmnu, ħassib storja tal-batija. Jiġifieri meta tisma' xi ħadd ilek, pereżempju isma' jiena naqbel mad-divorzju, issa inti Kattoliku li bħala nisrani dixxiplu ta' Ġesu ma taqbilx mad-divorzju, għal kif ħan niddefendih? Ċe jekk ħan nitkellem kontra d-divorzju, jina ħafna nies jgħidu dan jiġi għajqum mid-batija li jiena qed nemmenna. Mela ma xiex tittibda, tittibda mal-istorja tal-individu, tittibda mal-ġrajja mal-individu, tagħmel mixja, tara l-valur x'inhu u tipproponih f'dak il-kuntest. Jiena nħoss li l-isbaħ difiża hija din li tiġi mill-lejxin, mill-persuna ta' Ġesu Kristu u minn dialogu li jitlaq mill-persuna l-oħra fuq is-suġġett li qegħdin titkellem. Dialogu li jwassal l-proklamazzjoni però. Għax id-drabi li nirriskjaw nitkellmu ħafna niddialogaw nisimgħu, però mbagħad qatt ma nipproklamaw il-verità u dak jista' jkun żball. Jiġifieri naħseb b'daw it-tliet modi l-fidi tagħna nistgħu verament kif ħana jgħidu, nippreżentaw iż-buħija kollha tagħha u dik tkun l-isbaħ diviża meta tippreżenta xi ħaġa sabiħa. Proset, wow, thank you so much, grazzi. Grazzi Luke. Grazie.